Ftit tal-jiem wara li Dun Emanuel Camilleri tneħħa minn kappillan tal-Imġar, il-parruċjani kienu skomdi għall-aħħar jikkummentaw dwar id-deċiżjoni tal-Kurja. Jien ma nafx xejn fuq dan dik. Il-kappellan tat-tajġ. I don't know anything about it and I heard different stories, so I don't know who to believe. Jiena qatt ma kellemtu, ma nista' ngħid xejn fej. Ma jinteressanix jiena, għas biss jinteressani xejn n-nies. لا ما والله ما خلي بدك تسمي لي ġen sabiħ. لا تفضل. It-tneħħija ta' Camilleri hija meqjusa bħala waħda kontroversjali, tant li rapporti f'ġurnali waslu lil Dun Camilleri biex jagħti il-verżjoni tiegħu dwar il-mod kif twaqqaf mill-ħidma pastorali tiegħu. F'rapport li der fuq is-sit elettroniku iNews Malta, l-eks kappillan Camilleri saħaq li l-firdiet fil-parroċċa kienu preżenti ferm qabel ma beda l-ħidma pastorali tiegħu fl-Imġar. Dun Camilleri fisser kif minn qabel ma sar kappillan kien hemm eżodu ta' mġarrin li jisimgħu qudies barra l-parroċċa għaliex urtati minn klikka bl-aġenda tagħhom. U għażiet li l-flus fl-offerti naqsu drastikament għaliex hemm sfiduċja sħiħa dwar fejn qed imorru dawn il-flus. Fl-istqarrija tiegħu Dun Camilleri għamel referenza wkoll għal kontroversja marbuta mal-via sagra tal-ġimgħa mqazza fl-Imġar. U għasosna li l-purċissjoni li ma ħallix issir ma kellix l-approvazzjoni tal-Kurja u għalhekk huwa wassal id-digrit tal-Kurja lil parruċċjani kollha. Minkejja dan kompla Camilleri bosta persuni komplew bil-preparazzjonijiet bil-moħħbi u sfidaw id-direzzjoni tal-Kurja. Fid-dawl ta' dan kollu l-eks kappillan fisser kif saret laqa mal-Arċisqof Paul Cremona, delegati tal-Arċisqof u l-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna. Scicluna ingħata istruzzjonijiet biex lil parruċċjani jgħidilhom is-segwenza tal-fatti, id-diżapprovazzjoni tad-diżubbidjenza pubblika lejn id-digrit tal-Kurja u li l-isqfijiet jappoġġjaw bissieħ lil kappillan fit-tmexxija tiegħu. Iżda skont Dun Camilleri, l-Isqof Awżiljarju Scicluna baqa' qatt ma wassal dan il-messaġġ. Intant fost il-ħafna li ma ridux jidħlu bejn il-Basla u x-Xita, sibna żewġ parruċċjani li jażlu li jikkummentaw. Tal-mistħija u tal-biża'. L-Imġar qasam fit-tnejn, ħabba ċertu nies li jridu jieħdu kollox taħt idejhom. Għalija kien mexxej spiritwali tajjeb. Dan ukoll hawn xi ħadd delattant tal-festi, tifhem, u l-festi rabħu fuq ir-reliġjon. Ma nistax nifhem għalhom. Għamlu hekk. Għax kien hawn min għamel f'sotin fir-roti.